din ismaħħa kuljum di. N-nies gergru ħafna li hawn wisq bini li qed nintlew, li qed nintradmu. Ma tinkwetax li hawn wisq bini. Naħseb tajb li nispjegaw kif min jibni jekk hemm domanda. Huwa fatt ukoll li pajjiżna qiegħed jikber, pajjiżna qed jikber ekonomikament, il-medja f'dawn l-aħħar 6 snin. Mhux qed tikber l-art kienet baqgħet. Jiena ninkwieta li kieku il-bini qiegħed isir sabiex jixpruna l-ekonomija. Il-fatti juru sa din il-ġimgħa stess kellna konferenza nazzjonali illi niċeċ oħra tal-ekonomija qed jikbru b'tali mod illi jitolbu li jkun hemm iżjed akkomodazzjoni soċjali, iktar skejjel, iktar sptarijiet. Ġifieri, irridu nieħdu kollox f'kuntest. Madana kollu iva huwa fatt ukoll illi ċokon ta' pajjiżna huwa dak illi hu. U allura meta qed jiżdied iżjed bini skont liġijiet tal-ippjanar illi għandna din tidher ħafna iżjed viżibbli u bla dubju ta' xejn. In-nies jixtiequ illi ikun hemm ukoll bilanċ dak huwa li nippruvaw nagħmlu aħna wkoll. Ijax, ma tantxin, għax inti qed tgħid, jiġifieri, għax smajtek tgħidha ħafna drabi mhux hawnhekk biss, jekk in-nies iridu jibnu u hawn il-flus nibnu. Ma tlekx hekk jien. Ija, jekk hawn l-ekonomija trid u hawn id-domanda, nibqgħu nibnu. Jekk inti għal-mod tal-kelma ħloqt niċċ ġodda fis-soċjetà, bħalma huma l-blockchain, bħalma huma l-artificial intelligence, bħalma huma setturi oħrajn, it-turiżmu, għandek bżonn iżjed nies, għandek iżjed nies li qed jaħdmu llum il-poplu Malti Wawċi. Tista' tgħid li kollu kemm hu qiegħed fid-dinja tax-xogħol. Tant hawn xogħol illum illi l-isfida ta' min iħaddem huwa li jrid iġib ħaddiem oħrajn barranin. Kulħadd irid fejn jgħix, kulħadd irid saqaf fuq daru. Ġifieri li kieku qed nibnu u dawn qed jitħallew vojta, ma dawn qed jinbnew. U ftit wara tara n-nies jgħixu ġo fihom. Xorta tibqa' l-isfida tad-djar il-vojta illi hemmhekk minn mindu il-kera bdiet tagħmel sens, allura iżjed minn dawn id-djar vojta bdew jintlew ukoll.